Il-Bart ta' Jannar għaxxar ġilt il-ħmar, ek jgħid il-qawl Malti u ek qed jindika tbassir tat-temp għal 5 tim li ġejjin fejn ir-rieħ mistenni laħħaq forza 8 u matul din il-ġimgħa it-temperatura se tkun qed tinħass taħt l-10 gradi bir-rieħ mistenni jippersisti għal 5 tim infila. Matul il-jum ir-rieħ qawwi ħakemm postijiet varji bħal bajja ta' Marsal Forn Fawdex fejn kien hemm mewċoli u anke l-port ta' Ċirkewwa fejn jitlu l-vapuri tal-Gozo Channel. Anke fl-inħawi ta' Taslima wieħed setejn nota baħar imqalleb fejn jaqbel. It-temp għal-ħamis offra ħalbit tax-xita u rieħ mill-punent ma jistru forza 6-7 li batta xi ftit mal-ġurnata għal forza 4-5 mill-punent. U għalkemm matul il-jum tfaċċat ix-xemx, kwieni filgħodu niżlet xita qawwija f'xi inħawi anke silġ. Intant ir-rieħ mistenni jibqa' qawwi ħafna sa nhar il-Ħadd li ġej, possibilment b'saħħa ta' forza 8. Dan fil-waqt li t-temperaturi se jkomplu jitbaxxew kif qed jitbaxxew sew it-temperaturi anke fi bliet ewlenin madwar l-Ewropa. Bir-Renju Unit jibqa' l-aktar affettwat minn din il-kesħa estrema. Fil-fatt wara jiem konsekuttivi ta' borra matul il-jum bdiet risqa dik li qed tissejħ il-maltempata Goretti. Bl-awtoritajiet joħorġu twissijiet sabiex is-sewwieqa fit-toroq joqogħdu attenti ferm. Dan it-temp kiesaħ u x-xita qawwija li qed testendi mill-Ingilterra sal-Iskozja affettwat skejjel, il-ferroviji u anke l-ajruporti lokali.